Fl-oriġinali l-Bibja hija miktuba b'żewġ lingwi prinċipali. L-Antik Testament huwa miktub bl-Ebrajk u l-Testament il-ġdid huwa miktub bil-Grieg. Għalhekk biex aħna nistgħu naqraw il-Bibja jekk ma nkunux nafu il-Grieg u l-Ebrajk, irridu bil-fors ninqdew bit-traduzzjonijiet fil-lingwi tagħna. Għalhekk matul is-sekli saru diversi traduzzjonijiet jew verżjonijiet tal-Iskrittura. Nies jew gruppi ta' nies daħlu għal biċċa xogħol tas-sew kbira illi jittraduċu l-Iskrittura għal diversi lingwi. Illum huwa kkalkulat illi l-Bibja kollha kemm hi ġiet tradotta f'aktar minn 500 lingwa. U jgħid għalhekk jista' jimmaġina kemm xogħol hemm wara dan il-proċess. Fil-Malti għandna żewġ traduzzjonijiet prinċipali. Għandna it-traduzzjoni ta' Pietru Pawl Sajdon u t-traduzzjoni tal-Għaqda Biblika Maltija, illi s'issa waslet fir-raba' edizzjoni tagħha. Pietru Pawl Sajdon beda din il-biċċa xogħol li jaqleb għal Malti mit-test oriġinali l-Bibja kollha kemm hi fl-1929. Biċċa xogħol li ħaditlu 30 sena. U l-Għaqda Biblika bdiet l-ewwel traduzzjoni tagħha fl-1966. Biċċa xogħol li ħadet kważi 20 sena. U jgħid għalhekk jista' jifhem kemm xogħol hemm wara traduzzjoni. Wieħed x'inhet jittraduċi mill-lingwi oriġinali ma jridx ikun jaf biss il-lingwa oriġinali, imma jrid jipprova jifhem dejjem aktar dak l-awtur jew dak il-ktieb partikulari bliema lingwa eżatt qed jitkellem, fis-sens mhux sempliċement hux Grieg jew Ebrajk, imma x'qed jifhem b'ċerti termini. Tafu intom illi il-Bibja ġiet miktuba fuq diversi mijiet ta' snin u lingwa tinbidel, lingwa tevolvi. U xi kultant kif nuża l-lingwa jien mhux eżatt kif juża l-ieħor, jew jekk nuża l-lingwa jien li jiena Awċi xi kultant mhux eżatt kif jużaw wieħed Malti. U għalhekk wieħed li qed jittraduċi il-kelma t'Alla irid jaraf dejjem aktar dak l-awtur, dak il-ktieb partikulari x'inhu jifhem ċerti affarijiet. Barra minn hekk irid imbagħad jipprova iwassalha f'dik il-lingwa bl-aħjar mod possibbli. U għalhekk wieħed jista' japprezza pereżempju fil-każ tagħna l-Maltin illi l-għaqda, it-traduzzjoni tal-Għaqda Biblika hija differenti minn ta' Pietru Pawl Sajdon għaliex il-lingwa anke Maltija tevolvi u ċertu kliem forsi llum ma jibqax jintuża. Għalhekk it-traduttur irid ikollu għarfien kbir tat-test oriġinali u ta' dak il-ktieb partikulari u għarfien ukoll kbir tal-lingwa Maltija, tal-lingwa mitkellma.